Il-kap nazzjonalista Busuttil ftaħar bl-iskema Ċedoli li jagħmel għall-partit tiegħu. Quddiem il-ġurnalisti fi programm imtella mill-awtorità tax-xandir, Busuttil saħaq kemm għenitu l-iskema Ċedoli. L-iskema Ċedoli hija skema li għenet lill-Partit Nazzjonalista Immens. Mhux biss għenet lill-partit tiegħu biex jipprova jiżgiċċa mill-arbil tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti li gvern nazzjonalista kaxkar saqajh fuqha u baqa' ma daħħalix. Iżda fil-programm Busuttil kkonferma kemm l-iskema Ċedoli hija waħda sigrieta. Dik hija tranzazzjoni privata u allura inti ma toħroġx l-isem ta' min għamel dak is-self, din tiġi waħedha. L-iskema Ċedoli hi waħda minn tlieta li jagħmel Busuttil maħsuba bilan li l-Partit Nazzjonalista jikseb fondi mingħajr ma josserva r-regoli la dawk lokali u lanqas Ewropej. Oħrajn huma l-invoices folot tad-DB Group u l-fondi minn fondi Ewropej. Mistoqsi minn ġurnalist dwar il-powerstation tal-BWSC li għalija bidlu il-liġi biex din titħaddem bil-heavy fuel oil, Busuttil qal li min jgħid li dik l-għażla kienet ħażina m'għandux raġun. Inti semmejt il-kwistjoni tal-BWSC. Ejja ngħidu li int għandek raġun 100% illi fil-fema tiegħi m'għandekx. Busuttil ukoll kompla joħroġ fil-beraħ il-koalizzjoni ta' konfużjoni li jinsab fiha u li kapaċi iġġib instabilità politika minħabba differenzi li jkollu ma' Marlin Farrugia. Minkejja li Marlin Farrugia ġejja mill-Partit Laburista u allura ovvja illi pożizzjonijiet politiċi minn tiegħi ħajkollha. Intant finqas minn ġimgħa fuq ix-xandir tal-istat, il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' prova jitfa' pressjoni fuq il-maġistrat li qed imexxi l-inkjesta dwar grant. Ma nistax nifhem kif il-maġistrat li bħalissa qed jinvestiga dan il-każ ma jistax isib biżżejjed biex il-każ jitmexxa. Tul l-interventi tiegħu għall-mistoqsijiet li għamlulu l-ġurnalisti spikkaw ukoll it-tweġibiet xotti dwar x'jagħmel dwar oqsma li f'dawn l-aħħar snin issaħħu bħal pensjonijiet, is-saħħa u s-settur tax-xogħol.